Hisham Ali Abu Agilla ta' 37 sena mill-Libja baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat brabta mal-allegata attentat taqtil ta' Ingliż f'Taslima fis-6 ta' Awwissu. Dakinhar kmieni filgħodu, Ingliż ta' 21 sena li joqgħod bir-Kirkara allegatament għal daqqiet ta' arma li taqtaw bil-punta waqt argument fl-inħawi ta' Tinjef Taslima. Wara l-arrest il-pulizija wettqet tfittxija fuq l-akkużat fejn fuq nstab mus u kif ukoll numru ta' pakketti żgħar b'sustanza suspettata droga kokaina. Dan fil-waqt li saret ukoll tfittxija fir-residenza tiegħu u nstabet aktar sustanza allegatament kokaina, ecstasy u cannabis f'ċirkostanzi li juru li ma kienitx għall-użu personali tiegħu u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni għamlet talba l-ħruġ ta' ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma, talbet ukoll li tinħareġ ordni ta' qbitu friżar fil-konfront tal-akkużat. Id-difiża m'opponietx. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest. Hija spjegat kif l-qorti timponi l-miżuri li jidrilha xierqa m'għandux ikun hemm problema biex jingħata l-ħelsien mill-arrest. Qalet kif din kienet sempliċiment ġlieda bejn żewġ persuni. Id-difiża qalet li l-imputat ilu Malta u m'għandux l-interess li jaħrab. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat u spjegat ukoll kif l-imputat dam ġimgħa u 3 ijiem biex jinstab f'Malta stess u għalhekk qalet kif jekk jingħata l-ħelsien mill-arrest jekk kifettillu jinħeba jidher li għandu l-għarfien ta' kif jagħmel dan. Ġie notat ukoll li fuq persuntu waqt l-arrest il-Libjan kellu arma fuqu. Hawnhekk id-difiża wieġbet li hawn ħafna jżommu mus fuqhom, speċjalment dawk li jaħdmu fil-ġebel u għandhom użanzi antiki li jużawh biex jieklu.